Hekk kif il-gvern qiegħed jisraq 80% tal-poplu minn fuq kull kont tad-dawl, il-Maltin issa qed isofru minn żidiet fil-prezzijiet tal-fuels. Mis-sagrifiċċji tagħhom qed iħallsu għas-serq tal-gvern. Tieni darba di li ġrat. Il-prezz qed jogħla u l-Maltin qed isofru dawn il-prezzijiet. Jien mhux qed ngħid li fid-dinja normali il-prezzijiet ma jolewx u ma jinżlux, imma tmurx tajt in-nies illi int ma trix tgħidilna dwar l-agreements li għamilt għax qed tisserħilna moħħna li l-prezz ħajbqa' fiss u mbagħad ma jibqax. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija meta kien intervistat minn Frank Psajla, preżentatur tal-programm Iswed fuq l-Abjad. Adrian Dalija saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jkun ir-ruħ soċjali tal-poplu kollu. Dawk li taw kollox lil pajjiżna, dawk li bnew lil pajjiżna qed narmulhom u nneżżawhom id-dinjità. Qal kif il-gvern neżżal kollox id-dinjità tal-pensjonanti hekk kif dawn ma jgħaddus sal-aħħar tax-xahar u jiġu mejjuna mill-familjari tagħhom. Mistoqsi dwar il-faqar f'pajjiżna, Adrian Dalija qal li l-gvern qed jonqos mill-obbligi tiegħu li jqassam mod eku l-ġid ekonomiku u nexxielu jilħaq l-ora rata ta' faqar f'pajjiżna bl-inqas qatt possibbli b'70,000 persuna ma jlaħqux mal-bżonnijiet ta' kuljum. Dan il-gvern qed joħloq il-faqar. In-negozju miexi għaddej, il-gvern jgħin, hemm ftit li jgħinhom ħafna iktar minn oħrajn. Hemm ftit li mhux tal-li jgħinhom, tal-li jara kif jgħinhom kemm jiflaħ iktar minn dak li huwa suppost normali. La meta aħna niġu għall-pagi, mhux li jkun hemm biss impjieg, imma li jkun diċenti, li ma jkunx hemm il-prekarjat, illi inti tgħix ħajja diċenti mhux ta' sinjur, illi inti taħdem biex tgħix u mhux tgħix biex taħdem. L-ikbar problema bħalissa hi li l-ekonomija hija bbażata fuq il-popolazzjoni. Adrian Dalija qal li l-gvern qiegħed iżid il-barranin biex isostni l-ekonomija minflok itejjeb il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema Maltin. Mistoqsi dwar kif ġiet riżolta s-sitwazzjoni fih dan il-partit, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija tkellem dwar l-aħħar żviluppi hekk kif assuma l-portafoll tal-governanza it-tajba. Xejn mhux se jnaqqas mill-ġlieda tagħna kontra l-korruzzjoni. U nixtieq irrid li dik il-ġlieda nkun qed nagħmilha jien bħala kap tal-partit u qed nagħti iktar importanza lil dik il-ġlieda u rrid il-grupp parlamentari kollu biħġaru warajja f'dik il-ġlieda. Wara li l-Partit Nazzjonalista beda jitlef il-popolarità ripetutament mill-2004 li hawn għajra l-elezzjoni tal-2008, Adrian Dalija qal li n-nies ridu bidla mill-qiegħ biex isibu l-bibien miftuħa beraħ wara li ma snin sabuhom magħluqa. Meta jiena nemmen, verament nemmen illi l-ogħla interess huwa tal-partit, għandi obbligu jien u ħadd iktar jew jien fost l-oħrajn illi nara kif nagħmel biex lil partit naqdu u ma nħallix lil min għandu intenzjoni illi jifret jew iġib il-firda illi dik tirnexxi. Kull membru parlamentari nazzjonalista irid ikun konvint mill-mod ġdid li qed isir fil-politika fih dan il-Partit Nazzjonalista u għalhekk il-kap tal-partit appella biex dawn imorru għand in-nies, jisimgħu il-weġġat, in-nuqqasijiet u l-ħsibijiet biex minn hemm titfassal il-politika. Il-kap tal-partit qed jixprunhom il-qudiem bl-eżempju iżda min imbagħad jonqos irid jagħti kont ta' emilu. Ħanibda ndur jien personali id-djar tan-nies wieħed wieħed waħda waħda. Kull min għandu xi ħaġa xi jgħid jista' jgħidha anke lili. Kull min għandu l-ment jista' jgħiduli. Kull min jiddejjaq illi jiġi ġewwa d-dar ċentrali. Għax forsi tfantas, forsi ddejjaq, forsi qatt ma resaq fuq dil-adba tagħna, immur jien. B'referenza għall-artiklu ta' James De Bono fil-Malta Today fejn jgħid li l-Prim Ministru qed jilgħab għal-ħin brabta mal-pubblikazzjoni b'mod sħiħ tar-rapport Buġejja, Dalija qal li bħalissa qed nesperjenzaw proċess politiku mittiefes mill-Avukat Ġenerali u qed jimpedi milli jkun hemm bilanċ politiku. Għandu arma. L-oppożizzjoni m'għandix dik l-odda, m'għandix dik l-arma, allura qed niġġieldu barmi li mhumiex l-istess. L-Avukat Ġenerali qed joħloq u issa żbilanċ politiku. U din hija ġlieda l-qbad illi fil-ġranet li ġejjin ħanieħu issa mhux biss bil-protest ġudizzjarju imma b'kawża għax din qed timmina l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Din hija xi ħaġa li saħansitra tmur kontra il-Kostituzzjoni. Bekk l-Avukat Ġenerali qed imur kontra l-Kostituzzjoni billi joħloq diskriminazzjoni politika għaliex fir-rapport hemm informazzjoni importanti dwar il-Bank Pilatus fost għodda oħra biex il-Partit Nazzjonalista jieħu pożizzjoni ċara.